Minkejja li bosta dilettanti llum għamu lesti biħġarhom biex isegwu l-purċissjonijiet brabta mal-ġimgħa l-kbira, in-natura ridet mod ieħor, hekk fil-maġġor parti tal-purċissjonijiet li kienu skedati tħassru minħabba l-maltemp. L-ewwel li ħabbru li mhux se joħorġu huma dawk ta' Għawdex bix-xara, in-Nadur, iż-Żebbuġ u r-Raba ta' Għawdex ħabbru li mhux se joħorġu. Intant l-ewwel parroċċa f'Malta li ħabbret li mhux se toħroġ il-purċissjoni hi dik tar-Rabat, hekk kif ħadet id-deċiżjoni biex tħassar il-pjanijiet tal-purċissjoni fuq barra minħabba it-temp imbassar. Aktar tard wara nofsinhar il-parroċċa ta' Żebbuġ ħabbret li ħassret il-purċissjoni b'rispett sħiħ lejn ir-refija u lill-partiċipanti kollha, filwaqt li jiġi evitat kull riskju għall-vari u l-vestwarju. Kienet ukoll il-parroċċa tan-Naxxar li ħadet dan il-pass u ħassret il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira u ftit wara l-5 ta' wara nofsinhar kien imiss lill-parroċċa taż-Żejtun li tħabbar id-deċiżjoni tagħha li ma tagħmilx il-purċissjoni tradizzjonali. Fl-aħħar nett il-parroċċa ta' Ġieżu fil-Belt Valletta wkoll ħadet din id-deċiżjoni mhux biss bħala prekawzjoni lejn il-vari iżda minħabba li traxxix tax-xita inaqqas is-sigurtà fl-inżul u t-turġien. Mbagħad kien hemm dawk il-parroċċi li ddeċidew li joħorġu l-purċissjoni kif ippjanat. Bl-ewwel li ħarġet kienet dik f'Bormla u wara segwew tal-Mosta, Birgu, Ħalluqa, Ħallqormi u Lisla.